Waqt il-programm Extra, kandidat tal-Partit Nazzjonalista tal-Parlament Ewropew Peter Aġus spjega bil-fatti kif Robert Abela jgħid xi ħaġa Malta imbagħad jagħmel xi ħaġa oħra fi Brussell. Fil-programm li ddiskuta d-difiża Ewropea, Peter Aġus spjega kif Robert Abela stess bħala Prim Ministru fil-Kunsill Ewropew appoġġja d-deċiżjonijiet dwar id-difiża Ewropea. Il-fost oħrajn allokaw komplessivament 12 biljun euro f'armamenti lill-Ukrajna biex tiddefendi ruħha mill-aggressjoni Russa. Iżda meta ġie lura Malta niżel jgħid li jagħmel l-oppost. Kif donkom? Tkunu Brussell iskom il-ħaruf. Iskom il-ħaruf. Tajjeb tieħdu bidejn von der Leyen, tajjeb tadurawhom, tanquhom, you welcome, kull liġi li tiġi mill-Ewropa, we welcome, hekk jgħidulhom idin. We welcome this initiative. Mbagħad jiġi hawnhekk għax ikollu l-platea laburista qudiemu l-Prim Ministru jew Alex Saliba jew sħabu, tajjeb, u jiftħu il-kanuni jivvintaw jgħidu bil-kontra ta' dak li qalu Brussell. Fil-programm Extra Peter Aġus iddiskuta wkoll li tal-ħajja fejn spjega kif huwa tajjeb li abbużi minn prezzijiet jiġu investigati. Però għandhom ikunu l-awtoritajiet Maltin li jinvestigaw u mhux ifarfru fuq il-Kummissjoni Ewropea. Dan hekk kif il-Gvern Laburista maħall ebda azzjoni biex jassigura li l-logħli tal-ħajja ma tkomplix tiżdied b'detriment tal-poplu Malti Wawċi. U fil-fatt kienet il-Kummissjoni Ewropea stess li fis-seduta tal-Kumitat tal-Petizzjonijiet bagħtet lil Alex Aġus Saliba għand il-Ministru nkarigata mill-kompetizzjoni f'pajjiżna Giulia Farrugia Portelli biex tinvestigaw u ssolvi abbużi fuq prezzijiet. Fl-istess programm, Peter Aġus wiens li l-MPs nazzjonalisti se jkomplu jassiguraw li jagħtu vuċi lil Maltin u Lawċin kollha fil-Parlament Ewropew.